Il-komunità ta' Ħattart għandha berġa ġdida u moderna minn fejn se jibdew jingħataw aktar servizzi mediċi. Dan bħala parti mill-programm u l-mira tal-Gvern li s-servizzi mediċi jitresqu kemm jista' jkun aktar qrib iċ-ċittadin kif spjega d-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern. Illum qegħdin nawgunaw berġa ġdida ġo Ħattart li tkun miftuħa kuljum, ħajkollha servizzi mhux biss tradizzjonali tat-tabib u tan-ners, ma anke podiatry, anke speech language pathology u anke mental health clinic. Dana bħala politika tagħna, bħala parti mill-politika tagħna li nifirxu aktar is-servizzi viċin in-nies u naqsu l-bżonn li kulħadd bil-forsi li tmur l-isptarijiet tagħna. Fil-fatt, is-servizzi tal-patoloġija tal-lingwa mitkellma u l-istil tal-ħajja b'saħħitha qed jingħataw għall-ewwel darba. Huwa fisser il-kura primarja bħala s-sinsla tas-saħħa ta' pajjiżna u spjega li sfortunatament din għal snin twal ma jingħatax l-importanza li jistħoqilha. Qal li aktar importanti mit-tisbieħ f'dan il-post huma s-servizzi li se jingħataw lil madwar 11,000 resident f'din il-lokalità u lir-residenti tal-madwar li jammontaw għal iktar minn 26,000. Il-kap eżekuttiv tal-kura primarja Rosen Camilleri spjegat li l-proġett twilet bħala proġett pilota u ntlaqa tajjeb ferm. U se nibqgħu sejrin b'dan il-pass għaliex qegħdin naraw li l-ħsieb li kellna li nespandu s-servizzi minn ġol health centers għal ġol community clinics jagħmel ħafna sens. Fil-fatt spjegat kif sissa diġà saru xogħlijiet simili fuq il-bereġ ta' Ħażebbuġ, il-Pjetà u x-Xewkija u għaddej ix-xogħol fuq għadd ta' bereġ oħra. Xogħol li jfisser li s-servizz tas-saħħa qed imur iktar qrib in-nies u li jagħti l-opportunità biex iċ-ċentri tas-saħħa jkunu jistgħu joffru iżjed servizzi u servizzi aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.